Albert Marshall huwa magħruf għat-televiżjoni u l-poeżija, imma huwa magħruf ukoll għat-teatru. F'din ir-rokna, Albert jilbes il-kappell ta' kittieb tat-teatru sabiex jgħaddi xi riflessjonijiet dwar il-pubblikazzjoni ta' żewġ volumi bid-drammi tiegħu. Il-teatru għalija huwa mezz ta' komunikazzjoni li trid tara u tismaħħa u mhux taqra fi ktieb. Imma li ġalni nikkonċentra fuq l-idea li nippubblika uħud mix-xogħlijiet tiegħi għat-teatru fi ktieb, fil-waqt li qed ngħid li il-mezz tal-ktieb mhux pjattaforma tajba biex tassorbi t-teatru, tkonsma t-teatru, imma inħoss li jekk ma tnediex bil-kelma pubblikata, ix-xogħol għat-teatru huwa efemeru wisq u jintilef mar-riħ li għaddi. Allura ddeċidejt li bħalma jagħmlu awturi, drammaturgi oħra, ix-xogħlijiet tagħhom jippubblikawhom ħalli l-ktieb jitkellem waħdu. Mela allura derli li nażel 6 mill-xogħlijiet għat-teatru li għandi li ktibt matul iż-żminijiet u għal raġuni ewlenija li għadni kemm nitkellem dwarha ippubblikajthom f'żewġ volumi. Temi ewlenin huma l-innoċenza u t-telfin tagħha, il-kritiċi tat-teatru tiegħi u anke l-poeżija id-distanza bejniethom hija minima, jgħidu li jiena tifel ta' dejjem. Jiena nesprimi ruħi fil-poeżija tiegħi u fit-teatru tiegħi bħal donnu tifel li qed jesplora temi li jaffaxxinaw l-tfal. Jista' jkun li hija innoċenza perverta u allura nuqqas it-telfin tal-innoċenza hija tema importanti għalija. L-imħabba hija wkoll tema ewlenija li nikteb dwarha. U l-mod kif jiena nikteb dwar l-imħabba mhijiex il-klixe ta' mara jew raġel iħobbu raġel jew mara. Imma imħabba li tinkludi l-imħabba n-natura, il-mibeda għal-mod kif il-bniedem jivvinta, u għaddu jivvinta skużi biex jaqret l-imħabba u mur jigwerra, l-imħabba f'sens wiesa tal-kelma. Hemm poeżija tiegħi u hemm teatru tiegħi li wkoll jiċċelebra l-patrija. Meta jien ngħid li l-patrija jew l-imħabba l-pajjiżi hija tema fix-xogħol letterarju tiegħi, inkluż it-teatru, qed ninkludi wkoll skizz interessanti fejn jien patriot għaliex jiena antipatriot. Jiena nemmen li jekk inti tiċċelebra pajjiżek f'sens ta' iżolament, ma tkunx patriot, anzi qed toqtol l-idea ta' mħabba lejn pajjiżek. Biex illum tkun patriot, trid bil-fors tkun parti essenzjali mill-moviment multikulturali. Bħala temi ma nistax ma nsemmix ukoll il-preokkupazzjoni tiegħi fuq il-fenomenu tal-immigrazzjoni, tal-diaspora Maltija. Jiena għext barra minn Malta diversi drabi, l-ikbar perjodu għattajtu l-Awstralja għal 15 sena, u allura preokkupanti għalija hija l-identità tal-bal. Jiena nħossni bal kulturali. U naħseb li b'kull modestja ngħid li kulturalment b'saħħti għaliex bħal klieb jekk ma jkunux razza pura,
ikunu iktar b'saħħithom minn klieb oħra. U jien allura inħoss li bħala tema ewlenija li għat-teatru u għal-qasam tal-poeżija nikteb dwarha hija t-tema tal-immigrazzjoni. Jiena inħoss li jiena annimal politiku bħalmu kulħadd, imma jiena konxju tal-annimalizmu politiku tiegħi u soċjali. Mela jiena inħoss li essenzjalment meta niġi biex nesprimi ruħi qed nipprova nkun relevanti f'sens soċjali qawwi. L-elementi politiċi tat-teatru tiegħi u tal-poeżija tiegħi huma ovvji. Huma għal min irid jistudjani breqqa, qed nitkellem għal studja l-dottorat ta' mhux biex jistudjani ħalli jifhimni aħjar. Jiena bniedem li speċjalment fil-poeżija ma niftihemx. U ma dejjanix li ma niftihemx. Għaliex ma inħoss li l-poeżija tiegħi bħat-teatru tiegħi huma proprjetà ta' min jarani, ta' min jiġi biex jara t-teatru tiegħi. Ma domx tiegħi. Mela allura jiena liberali ħafna meta niġi biex niġi interpretat. U min ma jifhimnix qed jagħmel starrija li mhux qed jifhimni għaliex qed iħossu li għandu dritt jifhimni kif irid. U jiena sodisfatt li ma ninftihemx u l-tifsira mawrija ikkun smata mill-ispunt ta' espressjoni tiegħi teatrali u poetiku hija dritt ta' min jarani u jiġi jarani fuq il-palk għaliex id-dritt biex jikkonsma xogħli huwa tal-qarrej u tal-ispettatur mhux tiegħi iktar. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.